Dan il-Gvern mhux se jistenna lin-nies u lill-komunità kummerċjali tmur għandu, iżda se imorru sabiex jisma' kull proposta jew ilment li għandhom. Iddikjara dan il-Prim Ministru Robert Abela l-Erbgħa filgħodu wara l-qatta satejn sħaħ jiltaqa' ma' bosta sidin ta' wiegħed kemm żaru kbar fi Triq ir-Repubblika fil-Belt. Se nkunu gvern li mhux jistenna lin-nies jiġu għandu ma jmurru għand in-nies. Il-Prim Ministru Abela tenna li dan il-Gvern huwa totalment favur il-kunċett ta' pro-market fejn qal li ser jibqa' qribu ta' serħan il-moħħ għan-negozji kollha speċjalment dawk żgħar. Juru kemm nemmnu f'suq li huwa pro-market, kemm aħna gvern li hu pro-market li jħares lejn is-suq mod holistiku, li jħares lejn in-negozjant, li jħares ukoll lejn il-konsumatur. Però naħseb din l-esperjenza li kellna dalgħodu rajna x'ikun il-kunċett ta' pro-market, ta' gvern li huwa pro-market. Il-Prim Ministru saħaq dwar l-importanza tal-kontinwità fit-tkabbir ekonomiku f'Malta u għal negozji għandhom sem importanti ħafna f'dan it-tkabbir. Minna tiegħu il-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Negozji Żgħar Silvio Xkembri għal żjara ta' inkoraġġiment lill-Gvern sabiex ikompli jikseb riżultati ferm pożittivi f'dan is-settur. Żied jgħid li grazzi għal dawn in-negozji l-ekonomija Maltija kienet għadha u ser tibqa' mixja b'ritmu pożittiv. Il-Prim Ministru kien akkumpanjat mill-Kamra tal-Kummerċ li faħru l-ħidma li dan il-Gvern qed iwettaq fil-komunità kummerċjali fejn semmew kemm il-Gvern qed jikkopera magħhom u jisma' l-proposti li qed jagħmlu. Min-naħa tagħha l-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji qalet li fil-Belt hemm 35 lukanda u għalhekk appellat lill-Gvern sabiex jibqa' jaħdem u jtejjeb iċ-ċentru kummerċjali fil-Belt Kapitali. Saħqu huma ser ikunu qed jikkoperaw mal-inizjattivi u l-ħidma tal-Gvern f'dan il-qasam. Is-Sindku tal-Belt Alfred Zammit semma kif il-Kunsill Lokali propona li darba fil-ġimgħa il-ħwienet fil-Belt jibqgħu miftuħin sat-tard sabiex bekk il-Kapitali Maltija tibqa' attiva anke fil-ħinijiet ta' filgħaxija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.